l-ors il-ġdid tal-Belt Valletta. Dan huwa l-Muża, il-Mużew tal-Arti li ġie inawgurat mill-Prim Ministru s-Sibt filgħaxija li nsab fil-qalba taċ-ċentru amministrattiv tal-kapitali tagħna, propju f'dik li kienet il-Berġa tal-Italja. Dan il-mużew mill-aktar interattiv sar b'investiment ta' 10 miljun euro. Quddiem numru ta' nies ċana biex jaraw l-aqwa tal-arti f'Malta esposta f'post fejn jixirqilha, il-Prim Ministru għamel indirizz qasir iżda sinifikanti. Bl-istess emozzjoni fost l-artisti preżenti li bid-daqqa tal-pinsel tagħhom fuq xi tqila isaħruk bit-talenti tagħhom, il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat spjega kif dan il-Mużew ġdid tal-Arti se jżewweġ il-muża tal-artisti li ġew qabilna mal-ispirazzjonijiet tal-artisti kontemporani. Kunċett relattivament ġdid għal pajjiżna fejn il-viżitatur innifsu se jkun qed jieħu sem, qed jifhem, qed jistaqsi, qed jesplora dwar il-biċċiet tal-arti li ħajku qiegħed jara. Spazju fejn isiru attivitajiet u diskussjoni. Spazju fejn l-artist jesponi xogħlu fi spazju artistiku mod kritiku u bi kburija. Post li jagħmel ġustizzja ma' tant nies li qabel illum xogħolhom kien moħħbi x'imkien jew ieħor jew f'kollezzjoni privata jew f'kollezzjonijiet anke statali li ma kenniex fejn impoġġuhom fejn nesponuhom. Fis-sena li matul l-Belt Valletta qiegħda fit-tmun tat-titlu tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura, il-Prim Ministru fisser il-Muża bħala rigal. Dan huwa rigal enormi bħala parti mill-legat għal Valletta 18 bħala l-Belt Kapitali Kulturali Ewropea. Rigal għal komunitajiet, rigal għat-tfal li minn din is-sena se jkunu jistgħu jġibu żewġ adulti magħhom b'xejn fil-mużewijiet u fil-postijiet kollha ta' Heritage Malta. Waħda fil-fema tiegħi mill-isbaħ miżuri li tħabbru fil-budget ta' ftit tal-jiem ilu. Għaliex l-arti kif qal sewwa Anton Refalo mhijiex tal-ftit. L-arti mhijiex kompluta jekk mhijiex tan-nies. Fl-istess ċerimonja fil-preżenza taċ-Chairman ta' Heritage Malta, Anton Refalo, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici fisser kif il-poplu Malti qatt ma jaqtalx mill-avvenimenti kulturali. Ninsabu fuq l-adba tal-futur tas-settur tal-arti u l-kultura u dak li bnejna din is-sena mhuwiex it-tmiem iżda se jwassalna għal aktar, irremarka il-Ministru Bonnici.